Lan tal-fond imħaddem il-Kummissjoni Ewropea biex issaħħaħ l-infrastruttura fl-Ewropa huwa wieħed li jagħti spinta lill-impjiegi u t-tkabbir għaliex it-traffiku huwa wieħed mill-piżijiet fuq l-ekonomiji tal-pajjiżi membri. Għal proġett nikkollegaw l-Ewropa se jkun hemm investiment rekord ta' 13 biljun euro u l-pajjiżi se jingħataw bi 20 u 85% tal-fondi għal proġetti magħżula. Fil-każ ta' Malta nażel il-proġett tal-Junction tal-Addolorata u pajjiżna se jgawdi mill-massimu tal-fondi li jfisser 85% tal-proġett. Il-Ministru tat-Trasport Joe Mizzi spjega kif bid-39 miljun euro li nkisbu minn pajjiżna hemm maħsub proġett li jagħmel differenza kbira. Mill-Marsa mbagħad il-konġestjoni ta' traffiku li hemm tispiċċa tal-baldejja. Il-proġett minnu nnifsu se jkun li jagħti faċilità għal dak li jkun imur ħall-qormi jew ħalluqa dirett bla ma jkun hemm zebra crossing u anke wkoll min irid minn ħartarxin sar Marsas Postground jista' jgħaddi bil-mixi u anke se jkun hemm cycle lane ukoll. U se jkun hemm ukoll parkeġġ biex jista' jkun dak li jkun jisparkja krozzi hemmhekk u jaqbad korsi tal-linja minn hemmhekk. Fi dan huwa proġett li huwa utli anke ambjentalment u utli ħafna. Kien hemm 700 proposta li trisqu għal proġetti taħt dan il-fond u minnhom intażlu biss 267. L-għonet, meta inti kollok fond Ewropew tara li inti ma titlifhomx. Tkun on target u tagħmel kif suppost. Għax jekk tispiċċa inti ma terħaqx it-target jew dak li suppost inni għandek tagħmel ma tagħmlux, mhux tal-li titlef il-fondi tal-Unjoni Ewropea, tal-dak il-fondi joħorġu mill-Kaxxa ta' Malta. Il-proġett tal-Junction tal-Marsa se jibda wara li jitlesta l-proġett tal-Junction tal-Kappara, proġett li x-xogħol fuqu se jibda fil-bidu tas-sena d-dieħla. Din il-junction u l-issa wara l-estu l-Baraċċa nibdew ix-xogħol hemmhekk. Għax din hija area oħra bottleneck fejn jkun hemm traffic congestion, allura bil-pjaniet li għandna ħanamlu innaqsu dak il-traffic congestion biex l-istess prinċipji li dak li jkun jista' jgħaddi jibqa' dej flow minnaħa bla ma wieħed jiġġamja lil ieħor.